Il-ħamis, rapport uffiċjali tal-Eurostat ippubblika ċifri u statistiċi marbuta man-nisa fid-dinja tax-xogħol fl-Unjoni Ewropea. Dan ir-rapport li hu l-aktar wieħed b'ċifri reċenti jgħid li Malta hi l-aktar pajjiż fil-blokk kollu li għandu l-ikbar diskrepanza bejn in-numru ta' nisa u rġiel li jaħdmu. Madankollu mistaqsi dwar dan il-Ministru responsabbli mix-xogħol u l-impjieg Owen Bonici qal li l-Gvern jinsab impenjat li jiżdiedu aktar nisa fid-dinja tax-xogħol. Għana għedin naħdmu bil-fatti ħedimna, sar ħafna xogħol ħankomplu nirrankaw dan ix-xogħol biex iktar nisa jitlu fid-dinja tax-xogħol. Madankollu r-rapport li ħareġ ftit ta' sigħat qabel juri li Malta għadha lura ferm meta mqabbla ma' pajjiżi Ewropej oħrajn. U rapport ieħor ukoll maħruġ mill-istess Eurostat juri li pajjiżna għandu l-anqas rata ta' nisa f'pożizzjonijiet maniġerjali mill-pajjiżi kollha Ewropej. Dwar il-gender pay gap li fuq wkoll ħarġu statistiċi li juru li mara f'Malta titħallas medja ta' 10% anqas għall-istess xogħol li jagħmel raġel, Bonici għalhekk. Dwar l-allegat avarija li hemm jew nuqqas ta' ekwilibru li hemm bejn il-paga bejn nisa u l-irġiel fl-istess xogħol, aħna naturalment aħna assolutament dwar id-domanda li għamilt li dwar gender pay gap, aħna assolutament rridu li kulħadd jitħallas l-istess għall-istess xogħol indipendentement mis-sess. Staqsejna wkoll il-Ministru li assuma r-responsabiltajiet tax-xogħol ftit tal-ġimgħat ilu jekk il-Gvern hux se jkompli bil-politika ta' żieda ta' ħaddiema barranin. Bonici qal li biex l-ekonomija tkompli tikber irid ikun hemm aktar ħaddiema. Iżda mistoqsi dwar sfidi li ġib magħha żieda fil-popolazzjoni bħal skejjel iffullati u qasam tas-saħħa li ma jlaħħaqx ma' żidiet u qal li l-bidla fl-infrastruttura tieħu żmien. Jekk għandek skola u trid tirranġa tagħmilha maintenance, tagħmilha strutturi tajbin fiha, bil-fors irid ikun hemm perjodu within which it-tfal li attendu l-iskola ħaniġu għalija. Bil-fors irid ikun hemm perjodu qasir li fihom it-tfal jiċċaqalgu minn dik il-binja sabiex issir ix-xogħol fiha. Fl-aħħar snin l-infrastruttura tal-pajjiż l-aktar fl-oqsma tas-saħħa u tal-edukazzjoni ħassew il-piż dejjem jikber ta' żieda fil-popolazzjoni, riżultat tal-politika tal-Gvern li madankollu naqas li ppjana b'mod għaqli biex l-isptarijiet u l-iskejjel fost l-oħrajn spiċċaw iffullati ferm.